Il-prinċipju ta' saħħa u mediċina b'xejn ser jinżamm. Dan fil-waqt li se jkun hemm riforma sħiħa f'dan is-settur. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt laqgħa li kellu l-ġimgħa filgħodu ma' rappreżentanti tal-Kamra tal-Kummerċ. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li filwaqt li l-prinċipju ta' saħħa u mediċina b'xejn ser jinżamm hemm bżonn ta' riforma sħiħa f'dan is-settur. Saħaq ukoll is-sistema kif inillum il-ġurnata trid tinbidel għax hemm ħela kbira. Żied jgħid ukoll li kuljum qed jiskopri xi ħaġa ġdida dwar nuqqasijiet f'dan is-settur. Waqt din il-laqgħa ġiet diskussa wkoll il-kwistjoni tax-xiri tal-mediċini u dawk out of stock. Joseph Muscat ħabbar li fix-xhur li ġejjin se jkun qed jitħejja pjan biex fost oħrajn jitjieb il-proċess tax-xiri tal-mediċini. F'dan il-pjan se jkun qed jiġi kkunsidrat is-sem tas-settur privat. David Cormier mill-Kamra tal-Kummerċ qal li s-settur tal-mediċini huwa wieħed mis-setturi l-aktar importanti għall-Kamra tal-Kummerċ għax jinkludi l-manifattura farmaceutika, is-sidien tal-ispiżeriji u anke dawk li jqasmu l-mediċini. Sostna wkoll il-Kamra tal-Kummerċ għandha riżorsi u esperti meħtieġa għal dan is-settur. David Cormier wera tama li l-Kamra tal-Kummerċ tipparteċipa f'diskussjonijiet dwar ir-riforma tas-saħħa. Preżenti għal din il-laqgħa f'Kastilja tal-Gvern mal-Kamra tal-Kummerċ kien hemm il-Ministru għas-Saħħa Godfrey Farrugia.